Għosso komdu li għandek ministru li kien jaf bliskandlu ta' zejt zammu zam 친... mistur u għanki saħan sitra għabell l-elezzjoni għal li sar bliskandlu ta' zejt bil gazzetti Jinn nħossni komdu li mandiċ ministru li ħa 1000 euro f'din il kustjoni kolla. Min li għomdu li għandi ministru illi maħax kif ħa għet rizulta għet jiet jisur farruġa u stingat il-flus jew għalih jew għal-Partit Nazzjonalista naħseb li huwa Dr. Buzut li għandu xi U Huwa question of two wrongs make a right, jiġifier? Għax xejn, naħseb ikun qed jsaqsi wkoll lill-avukati kollha li hemm għata l tal-Partit Nazzjonalista biex joħorġu b'xi ħaġa dwar sigrid professjonali naħseb jistgħu jgħidulek numru ta' affarijiet interessanti ħafna. Kien hemm wieħed minnhom fil-fatt li s madwar tliet snin ilu dwar